L-istorja ta' Tatu u fjura safra u bajda hija dik ta' Christopher Barbara. Ġuvni ta' 27 sena li meta kellu 11 sena żviluppa kundizzjoni li għandha mal-10% tal-popolazzjoni ta' Malta, id-diabete, li ħafna ma jafux huwa li din il-kundizzjoni tista' toħroġ wara li dak li jkun jinħakem minn virus, bħal fil-każ ta' Christopher. Aħna nkellmuh indunajna bit-tpinġija fuq idejh, tpinġija illi salvatlu ħajtu. Kont qiegħed f'post ta' divertiment, kont qiegħed ma' sħabi u kont wasalt biex imur lura lejn id-dar. U kont semmur biex insib il-karozza u niżel li mill-ewwel it-zokkor. Apparentament minn suppost tani l-ħajnuna ġifieri letteralment kaċċin il-barra minn ġol l-istabiliment u tifani fuq bankina. Spiċċajt inċempel jiena l-ambulanza, anke korp tal-pulizija bdew jaħsbu li jiena kont għaddej fuq id-drogi. Meta kont fl-emerġenza niżilli f'daqqa il-pols u kien hemm in-ners u t-tabib li bdew jaħdu li jiċċekkjaw lill-pols minn idejja u sabu li għandi din it-tatu li hemmhekk imbagħad irreaktjaw mill-ewwel biex ġabuni f'tiegħi kemm jista' jkun malajr. Staqsejna x'impatt kellu dan l-episodju f'ħajtu. Minn dak iż-żmien kont qisni dħalt ġo xorti ngħidlek il-verità. Illum il-ġurnata qed iktar aware tiegħi nnifsi, nimmaneġġja sew il-kundizzjoni li għandi u ma nħallix li l-kundizzjoni tikkontrolla lili, jien nikkontrolla lilha. Illum il-ġurnata Christopher imexxi l-Assoċjazzjoni Daisy, fera tal-Assoċjazzjoni Maltija tad-Diabete li tiffoka fuq iż-żgħażagħ. Jgħidilna li n-numru ta' nies li jbatu bid-diabete kull ma jmur qed jiżdied f'pajjiżna u iż-żgħażagħ huma partikolarment vulnerabbli. Jgħaddu minn ċertu perjodi fil-ħajja li jkollhom mhux problemi ma diffikultajiet, tipo eżamijiet, relazzjoni, l-ġenituri u hekk. U l-iktar ħaġa żejda li jaraw hija propjament il-kondizzjoni. Fi ħdan Daisy Christopher jaħdem biex jeduka mhux biss lil min għandu diabete iżda anke lil min m'għandux, dan biex il-poplu Malti jsir aktar attiv fiżikament u jaraf jiekol kif jixraq. Daisy jorganizzaw laqgħat edukattivi għal pubbliku ġenerali fi tmiem kull xahar u sezzjonijiet ta' taħriġ intensiv għal membri. Min barra l-ovvju, għodda essenzjali hija il-motivazzjoni.